Merħba, jiena Daniela u llum se naqralkom il-ktieb fil-Mużew tal-Futbol. Kitba ta' Daniela Tart u Gilbert Agius, disinji ta' Donald Camilleri. Jisimni Sansun. Tafu għaliex jisimni hekk? Jien kont ballun b'saħħti ħafna u sibt ruħi f'saqajn ħafna plejers famużi minn madwar id-dinja kollha. Kont niġi użat mit-tim nazzjonali Malti u skurjajt ħafna goals. Iżda kelli xi diżappunti wkoll bħalma jkollu kull ballun. Apparti x-xuttijiet li lajt bil-ponta, bil-lazz, jew saħansitra bit-takkuna, kien hemm min kien ibusni qabel xi penalty. Il-goalkeepers ma nistax nifhimhom. Ġieli jagħmlu minn kollox biex jilqawni jafsuni magħhom u ġieli jagħtuni bil-pon biex ibeduni mill-asta. Fix-xita ġieli kont insib xi qalb tajba li titħassarni u tixxuttani qabel xi throw-in. Niftakar l-ewwel logħba internazzjonali tat-tim nazzjonali Malti kontra l-Awstrija fl-1957 ġewwa l-Empire Stadium, il-Gżira. Dakinhar il-ground kien mimli daqs bajda u kien hemm saħansitra l-Gvernatur ta' Malta u l-Viċi Prim Ministru. Illum ninsab hawn f'dan il-Mużew tal-Futbol magħluq ġo vetrina flimkien ma' sħabi l-oħra. Tinu Trofew, Bużu l-Flok, Gili Żarbuna u Salvina Lingwanta. Ta' spiss kulħadd jibda jirrakkonta l-esperjenzi personali tiegħu u jillitika minn se jirrakkonta l-istorja l-ewwel. Jien bħala li xieħ fosthom nipprova nikkalma s-sitwazzjoni. Kemm nixtieq nerġa' mmur imqar għal ġurnata waħda biss l-Empire Stadium tal-Gżira biex inġeddet il-memorja ta' tfuliti, bdejt id-diskussjoni lejla fost l-oħrajn. Nista' nimmaġina li l-atmosfera kienet kompletament differenti minn żmienna, qalet Gili Żarbuna. Jien ma lħaqtux dak iż-żmien, kienu jilagħbu bija fuq il-ħaxix tal-ground ta' Qali, komplet Gili. Bħali kolli ngħid, jien ukoll ma lħaqtux l-Empire Stadium, kienet pronta qabżet Salvina Lingwanta. Jien xortija tajba li sidi laħaq iż-żewġ grounds kompla diskussjoni Bużu l-Flok. Għandi kurżità kbira biex insir naf minn fejn ġibtu isimkom, saqsejthom jien. Jien jisimni Gili, għax kont nintlibes minn Gilbert Agius, il-plejer ta' Valletta FC u tat-tim nazzjonali Malti. Għadni nġib quddiem għajnejja meta skurjajt tripletta fl-aħħar logħba tiegħi tal-UEFA Cup bejn il-Belt u n-NK Rijeka tal-Kroazja. Kif nista' ninsih dak il-jum? Jiena wkoll sibt xortija kelli ngħaddi minn taħt idejn Xavier Darmanin, goalkeeper prim li lab ma' diversi timijiet f'Malta u anke mat-tim nazzjonali Malti. Kont ilqajt l-aħħar penalty kontra l-Juventus meta t-tim tal-Belt rebħulhom f'partita ta' ħbiberija f'Jannar tal-2008 ġewwa ta' Qali f'taħret Salvina Lingwanta. U jien kelli x-xorti nintlibes minn wieħed mill-aqwa plejers Maltin ta' kull żmien, Karmel Busuttil, fil-logħba bejn Malta u l-Ġermanja. Kont jien li ftaħt l-iskor għal ton ta' sodisfazzjon Bużu l-Flok. Darba waħda ġie membru ġdid fil-mużew. Dan kien ballun bħali iżda aktar modern li kellu ħafna firem impitrin fuqu. Kemm jidher prużuntus għal Tinu Trofew. X'min għalih dan? Għadu ġej li jużbaħ minna jew? Staqsit Gili bajni ħamberqin. Il-ballun il-ġdid poġġa ġo vetrina ma' ġembna. L-oġġetti l-oħra li kienu ħdeħ ma tantx deru kuntenti bih ukoll. Dak il-lejl bdejt ngħajjatlu. Oj, kif aħna? X'ismek sieħbi? Staqsejtu jien. Kien jidher misti u minn taħt l-ilsien qalli jiena Bertu. L-oħrajn ma listux kelma, baqgħu jifluh minn rasu sa saqajh. Għaddew xi jumejn u jien u Bertu sirna ħbieb, imma l-oħrajn żammew jibes u donnom ma ridux jaċċettawh. Intom x'taħsbu minn din l-istorja? Ġieli żurtuh il-Mużew tal-Futbol li jinsab ġewwa ta' Qali u x'taħsbu nitalmu minn din l-istorja?